Jiena nwiegħat lil dawn il-ħaddiema illi gvern ġdid nazzjonalista jirrispetta il-prinċipju ta' l-istess paga għall-istess xogħol. Equal pay for equal work. Aħna nittrattawkom ugwali, l-istess, b'dinjità. Aħna ma nagħmlu preferenzi ma' ħadd. Gvern ġdid nazzjonalista iwettaq ġustizzja ma' dawk kollha illi qegħdin issofru inġustizzja, umiljazzjoni, vendikazzjoni, indinjità mill-gvern laburista immexxi minn Joseph Muscat. Il-Partit Nazzjonalista jerġa' jagħmlek mill-ġdid gburi illi inti Malti. Il-Partit Nazzjonalista jerġa' jagħtik gvern illi tassew ikun nadif, illi inti tkun gburi bih, illi inti tmur turi l-passaport tiegħek u tajt iva, jiena gburi illi jiena Malti. Dan huwa l-istess partit illi ser jagħti rebbija ġdida lil pajjiżna fl-elezzjoni ġenerali illi ġejja. Joseph Muscat kellu għażla ċara qudiemu, kellu każ ta' traffikar ta' droga illi naturalment fuq naħa għandek it-traffikant u fuq naħa għandek il-vittmi ta' droga. Lil min taħsbu li għażel? Għażel jiddefendi it-traffikant ta' droga. U bejn il-voti u t-tfal tagħna, Joseph Muscat għażel il-voti. Imma aħna nażlu t-tfal tagħna, aħna nażlu l-żgħażagħ tagħna, aħna ma nażlux it-traffikar ta' drogi. Il-ġlieda kontra drogi, il-ġlieda kontra it-traffikar ta' drogi, fosthom id-droga li tagħmel ħafna ħsara bħall-eroina. Il-ġlieda favur il-ġenituri, il-ġlieda favur iż-żgħażagħ, aħna qegħdin niddikjaraw illi lesti nagħmluha u nagħmluha bl-akbar serjetà. X'tiswa li int għamilt ħajtek kollha taħdem, ħajtek kollha tħallas sal-anqas ċenteżmu taxxa, ħajtek kollha tħallas sal-anqas ċenteżmu bolol u mbagħad tirtira u ma tlaħħaqx bil-pensjoni. L-inqas ħaġa illi għandna nagħmlu huwa illi min għandu l-karta anzjan, min huwa anzjan u jkollu bżonn mediċini illi llum mhumiex qegħdin jingħatawlu b'xejn, jibdew jingħatawlu il-mediċini b'xejn.